Hissam Ali Abbugila ta' 40 sena mill-Libja u 14 sena ħabs wara li ammetta akkużi ta' attentat taqtil u possess aggravat ta' droga. Il-Libjan kien ġie arrestat brabta ma' allegata attentat taqtil ta' Ingliż f'Taslima fis-6 ta' Awwissu tal-2021. Mal-arrest tiegħu l-akkużat instablu mus u numru ta' pakketti żgħar b'sustanza suspettata kokaina. Aktar tard il-pulizija sabet aktar droga moħbija fi fliexkun fid-dar tiegħu. Fix-xita tiegħu il-vittma kien qal li kien qed jixrob ma' żewġ kollegi tiegħu tax-xogħol f'bar. Wara, huwa xed ukoll intaqgħu mal-akkużat fejn kien argumenta ma' wieħed minnhom u mbagħad dara l-vittma. Kien hawn li l-vittma nata 6 daqqiet ta' sikkina. L-imħallef Aron Buġejja ikkundanna lil Abugajla għal 14 sena ħabs wara li mmultaħ u konfiska l-proprjetà kollha tiegħu. Il-qorti preseduta mill-imħallef Edwina Grima ċaħdet minn ġdid it-talba l-ħelsi mill-arrest Rodri Kassar li jinsab mixri bil-qtil ta' Martu Bernice f'Novembru li għadda. Din mhux l-ewwel darba li Kassar ressaq talba l-ħelsi mill-arrest hekk kif din seħħet lura f'Mejju f'Settembru li għadda, bil-qorti tiċħadhom kull darba. L-imħallef Grimas qalet li ma nbidel xejn minn Settembru l-hawn minħabba l-akkużat mhux joffri garanzija meħtieġa biex tintlaq talba tiegħu. L-imħallef Grima żiedet li Kassar għadu maħkum mill-istess problemi u mottivi li kellu meta ġie arrestat, minkejja li ilu kważi sena miżmum taħt arrest preventiv. Fl-isfond tal-gravità tal-reat li Kassar jinsab mixri bih u anke x'akkużat mhux affidabbli, il-qorti sostniet li m'hemm serħan tal-moħħ li jekk jingħata l-ħelsem mill-arrest ma jkunx hemm repetizzjoni ta' offiżi aktar u aktar meta diġà kien kiser ordni ta' protezzjoni. Il-qorti mmultat 10,000 euro lil Luka Mihalic ta' 29 sena minn naxxar tal-li pubblika kumment offensiv fuq Facebook fil-konfront ta' persuni bid-Down syndrome. Il-maġistrat Jana Mikallef Safraġ sabet li l-imputat ħati li jagħmel użu ħażin ta' appart elettroniku iżda ħelsitu minn akkużi ta' reat ta' minbeda peress dan kien għadu mhux reat fi żmien meta telet il-mim. Il-mim ġiet ippubblikati fi grupp fuq Facebook imsejjaħ Uncensored Jokes in Malta f'April tal-2020 u kellha l-intenzjoni li tinsulta kategorija tal-popolazzjoni li għandha Down syndrome. Il-mim kellha stampa ta' persuna mhux identifikata bid-Downs u fuqha kellha miktub Website is down u Me Too. Il-Kummissarju l-Pulizija b'Diżabilità ta' dak iż-żmien, Oliver Xikluna, kien irrapporta lill-Pulizija u qal li kien irċeva ritratt minn persuna li ħassewhom offiżi b'din l-istampa. Il-qorti konkludiet li meta l-akkużat tal-ritratt kien jaf x'qed jagħmel u kienet l-intenzjoni tiegħu li jpoġġi din il-mim fuq il-midja soċjali li tirradikola lil persuni bit-tali diżabilità.